Il-Partit Nazjonalista mmexxi minn Bernard Grek li tkun il-vuċi tal-artisti kollha Maltin u għawċin. fil-waqt li gvern ġdid immexxi minnu jara li l-Kunsilli Lokali kollha ikollhom ir-riżorsi meħtieġa biex jagħtu l-aqwa servizz li residenti tagħhom. Eks qar il-kellim tal-Partit Nazjonalista tal kultura u l-Gvern Lokali Karl Guder matul konferenza tal-aħbarijiet b'reazzjoni għall estimin finanzjarji tas-sena d-dieħla għall-Ministeru li jmexxi dan is-settur. Gvern Nazzjonalista ġdid bla ta' il-rispet il-li jistro il kem l-artisti ta'na, kem daw kolla il-li juman valuti fil settur ta' entertainment u kifu kol, mod partikolari, li sindki l-kunsidera ta'na għax nemnu il-li jek kem l-kunsidera ta'na, kifu kol l-artisti ta'na ikun jistaw jimirħu, jimxu l-qoddim, jamlu dak il-tant jafu ta' jamlu ta'jjeb, għallura pajizna jimxu l Kal Guder Kalguder għalli u tajb li l-gvern ta' Roberta Bela ħalla l-artisti għall-axar me ta' neħħa restrizzjonijiet marbuta mal pandemija F'konferma ċara li l-gvern jizdan il-settur da' li liħiħu u passatemp. U għalek għall il partit Nazjonalista irrit li l-mentalità timbidel ħalli l-artisti jibdew jit bħala professjonisti. Dan jista' jsir billi taw aktar fondi, spazi u opportunitajiet ħalli kunu jistgħu jimirħu aktar. Minnaħal ħal oħra u nota kif dan il-gvern naqqas ħafna l-ħidma tal-restaur fil-waqt li l-sovrintendenza tal-wirt kulturali minn arbizzejiet fondi jew rizorsi umani. Dwar il-Kunsilli Lokali, il-Deputat Nazjonalista għalli li li l-Gvern ta' parsizijiet l-allokazzjoni finanzjarja tal-Kunsilli Lokali, meta fil-verità tombis medja ta' 14.000 euro kull wieħed fl-istess waqt qed naraw li xi dipartimenti tal-Gvern jaraw li l-Kunsill li żejda u ma jikkonsultawx magħhom. U dwar il-Pulizija fil-Komunità għal li dan servizz importanti li l-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq li għandu jimbeda u tajjeb li l-Gvern wettaq din il-proposta. Madankollu kollu li dawn mandum xintużaw bħala skuża biex l-assess tal-Pulizija ma jinfetħux jew ikunu żarmati il-konferenza tal-ħabarijiet kienet indirizzata wkoll mid-deputat nazzjonalista Klodet Botiġiċ li qalet li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem kellu għal qalbu l-kultura. Għal daqstant, għaxu sensittiv għal dan il settur l-impenn billi jkompli jisma' l-idejat u l-bżonnijiet tal-artisti kollha. Il-Partit Nazzjonalista minn dejjem kellu għall-qalbu l-kultura u għallura -għal l-Partit Nazjonalista jgħat għawn għal-professjonisti -għal kolla f'dan il-qasam l-esti biex nisimawkom bħal ma smajna propju meta ġejna biex nipreparaw għal-budget ta' din is sena l-esti biex nisimaw l-ideja ta'kom ta' kif aħna nistawin tejbu, is situazzjoni ġewa pajjiżna. Minna ohra oħra innutat kif il-gvern ta' Roberta Bela nisa l artisti u qed juri disrispet kbir fil-konfront tagħhom b'nuqqas ta' viżjoni u bażla ta' nies biex imexxu settur li ma jifmux fih. Fil-fat iqalet li bnis li ma jifmux l-artisti mhumiex jingħataw l-ispazju meħtieġ biex jaħdmu. Minnaħatijaw, il-deputat nazjonalista Robert Kutajar għal li għvern ġdijt, meċi minn Bernard Grek, jati aktar poteri u responsabiltajiet li kunsilli lokali, għax il partit d kien konsistenti u għemmin fjom. Għvern nazjonalista ġdijt sen kunu edin naraw illi intuq aktar poteri, aktar responsabiltajiet biex inti u koll fil-responsabiltajieti ta' sindku jew kunsillir, ġej millima partij ġej inti tkun verament għandek s saxħa biex u koll tati dak il-li jixra l-poplu malti għawċi laqwa u lajjar. Robert Kutajjar għal li għalek għvern ġdijt nazjonalista jara li l konsilli li kunu stakeholders ewlenin fid-deċiżjonijiet deċizjonijiet li jittijħdu, għaxuħos li ma jistawx jittijħdu d-deċizjonijiet minna il-konsultazzjoni xirqa fil fatqal -so li ma nistawx niqfu bis b'riformi li jibqaw fuq il-karta iżda ħidma fl-imkien bris l-ambjent, l-element soċjali u anke tibdil fil-klima. Dan meta l-kontrarju il-lum il-Kunsill li għetħossu għommin sija mil-gvern ta' Roberta Bela, tant li jisbitċaw jiskopru dwar proġetti li kunu sejsiru fil lokalità ta' minn fuq il-medja.